Inawgurat fi Pjazza Kastilja il-monument majestus tal-eks Prim Ministru Duminku Mintoff li ġie deskritt mill-Prim Ministru Muscat bħala ġgant politiku li ħalla impatt kbir fuq is-soċjetà moderna ta' pajjiżna. Spikka ċ-ċapċip ta' dawk preżenti għal din iċ-ċerimonja mżewqa bit-talent lokali, e kif inkixef il-monument tal-Perit Mintoff xogħol l-artist Noel Gallia Basin. Dr. Muscat sejjaħ lil Perit Mintoff bħala ġgant politiku u kontemporanju b'determinazzjoni u viżjoni li ħalla pajjiż blegat b'saħħtu għall-ġenerazzjonijiet ta' warajna. Dr. Muscat semma kif dan il-monument fi Pjazza Kastilja jissimbolizza il-preżent u l-futur. Xhieda ta' dan huwa l-introduzzjoni tal-benefiċċji soċjali sabiex ikunu mejjuna l-Maltin. Il-legat li ħalla warajh kien ta' eżempju għal ħaddieħor minkejja se nibqgħu nsibu verżjonijiet u opinjonijiet differenti dwaru bħalma nsibu fuq kull ġgant politiku madwar il-dinja. Illum propju dan il-monument, faċċata ta' Kastilja u bis-swit Prim Ministri oħra jagħmel ġustizzja għall-memorja kollettiva tagħna. Iżda fuq kollox ġustizzja miegħu u ma' familtu. Il-Prim Ministru qal li Mintoff bena fuq li sab u biddel lil Malta f'pajjiż ferm aħjar milli wieħed qatt stenna. Tant li ġelli l-poplu Malti jemmen li minkejja li ngħixu fi gżira żgħira, il-Ġens kien wieħed kapaċi. Tant li saħansitra fetaħ l-adba għall-ġejjieni u fetaħ il-bib ta' għada. Waqt din iċ-ċerimonja uffiċjali inkiser is-silenzju li ġie impost fuq Patri Mark Montebello li fisser lil dan il-personaġġ bħala bniedem li nxteħed bruħu b'ġismu għax-xogħol minkejja l-isfidi li ltaqa' magħhom f'Malta ta' dak iż-żmien. Biex ratt lil dal-poplu il-ħajra u r-rieda li jkun gburi bih innifsu. Wasal dal-bniedem minkejja fejn arralu, minkejja fejn aġġiba, minkejja fejn ġrew bih, minkejja fejn affiġa. Wasal dal-bniedem u wassal lilna il-koll, il-min iħobbu u l-min ma jħobbux. Brabta mal-karattru qalbini tal-Perit Mintoff, il-professur Carmen Sammut fissret id-determinazzjoni tiegħu bħala waħda li għaliha se jibqa' rikonoxxut għas-sehem li ta' sabiex f'Malta timmatura d-demokrazija għabbażi tal-ġustizzja soċjali li ħallit impatt pożittiv fuq ħajjet in-nies. Il-Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonnici fisser il-personaġġ ta' Dom Mintoff bħala politiku li ħadem qatigħ għall-iżvilupp soċjali, ekonomiku u kostituzzjonali ta' dan l-istat li sawru parti importanti mill-istorja ta' Malta.